Fil-ħadd wara nofsinhar, eluf ta' Maltin u Għawċin ħonqu l-fosos tal-Florjana biex jisimgħu il-messaġġ tal-mexxej Laburista Joseph Muscat fis-sitt mass meeting ta' din il-kampanja elettorali. Messaġġ favur poplu maqut li jrid ikun protagonist fil-bidla li pajjiżna għandu bżonn. Wasal iż-żmien li l-kol kemm aħna ma nibqgħux spettaturi, wasal iż-żmien li nkunu protagonisti l-kol flimkien. Kunu protagonisti f'dan il-moviment, kunu protagonisti biex ninaqdu għal-bidla. Issa huwa iż-żmien li ninaqdu għal-bidla, li nkunu protagonisti fil-bidla. L-għażla li għandu qudiemu l-poplu nhar is-sibt li ġej mhijiex għażla ta' bejn l-aħmar u l-blu għal Joseph Muscat, iżda hija għażla storika. Għażla fejn kulħadd iħoss li l-gvern li jiġi elett qiegħed hemm biex jiddefendih, biex jgħinu u biex jirrappreżentah. L-għażla li għandna qudiemna nhar is-sibt illi ġej mhijiex għażla normali, mhijiex għażla tas-soltu bejn l-aħmar u l-blu. Mhix għażla fejn tinżel bandiera mod u titla bandiera ieħor. Mhix għażla biex minflok jaħkem nofs poplu, jaħkem in-nofs ieħor. Hija għażla ferm akbar minn hekk. Għażla li għandha xeħta storika. Għażla li trid tiskarta l-politika tal-kuluri u trid tara li jitwielet poplu wieħed maqut. Għażla fejn mhux intellaw bandiera ħamra minflok waħda blu, iżda fejn intellaw darba l-dejjem il-bandiera bajda u ħamra biex minn hemmhekk qatt ma tinżel aktar ikun min ikun fil-gvern dan il-pajjiż. Il-mexxej Laburista spjega differenzi fl-għażla li l-poplu għandu qudiemu, għażla bejn passat li jifret u futur li jaqgħad, bejn politika ta' tribujiet u politika bbażata fuq il-meritokrazija, bejn politika negattiva ta' attakki u stil ġdid li jrid jaqgħad lil pajjiżna, u bejn politika b'roadmap ċara u politika ta' wedi li tfasslu bl-għaġla. Għandkom għażla ċara ħbib tiegħi bejn politika tal-passat tal-wediet li ma jitwettqux fuq naħa jew inkella fuq in-naħa l-oħra proposti konkreti, kosted realistiċi u fuq kollox il-possibilità storika li tiġi darba fil-ħajja ta' bniedem illi flimkien niktbu kapitlu ġdid fl-istorja ta' pajjiżna. Joseph Muscat qal li l-koll flimkien nhar is-sibt li ġej nistgħu nikdbu l-istorja. Għalhekk nerġa' ħeġġeġkom morru vvotaw, ħeġġu lil ħaddieħor jivvota kmieni u jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista li huwa l-uniku għodda li għandu dan il-moviment sabiex jwassal għal bidla fid-direzzjoni biex flimkien inkunu qegħdin nikdbu l-istorja ħbib tiegħi. Appell dirett liż-żgħażagħ biex huma wkoll fid-9 ta' Marzu jibqgħu jkunu fuq quddiem nett fl-isforz nazzjonali biex pajjiżna jingħata l-bidla li tixraqlu. F'dawn is-sitt ijiem irridu naħdbu għal messaġġ li jkun sod u ċar u l-akbar messaġġ irid jingħata minnkom iż-żgħażagħ li din il-ġimgħa irġajtu rejtu li intom il-qalb ta' dan il-moviment. Qed turu li mhux veru żgħażagħ ma jinteressahomx, talli mhux talli ma jinteressahomx, talli intom iż-żgħażagħ qegħdin tkunu fuq quddiem tal-dan l-isforz nazzjonali għal bidla fid-direzzjoni. Il-mexxej Laburista appella liż-żgħażagħ biex ikunu il-protagonisti fil-moviment li se jagħti lill-pajjiż il-bidla tant meħtieġa.